A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixra il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li bija ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla qawwa ta' min jittama fik jaf magħna li qegħdin insejħulek. Għax aħna bnedmin dajfa li mingħajrek ma nistgħu nagħmlu xejn. Għatina dejjem l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex inħarsu l-kmandamenti tiegħek ħalli noġbuk fir-rieda u l-emmil tagħna. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li walla miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tas-Slaten. F'dak iż-żmien ġara li Nabot, raġel minn Ġeżrael, kellu għalqa ta' dwili f'Ġeżrael, ħdejn il-palazz ta' Ahab, sultan tas-Sammarija. U Ahab qal lil Nabot, għatini l-għalqa tiegħek ta' dwili biex nagħmel minna ġnien tal-ħxejjex billi qiegħda ma' ġenb dari. Floka nagħtik għalqa oħra ta' dwili aħjar minna, jew jekk jidhirlek li tkun aħjar, nagħtik flus b'kemm tiswa. Iżda Nabot wieġeb lil Ahab, iħarisni l-mulej milli qatt nagħtik wirt mis-sirjieti. Ahab mar id-dar bil-buli u bda dija fuqu mħabba fil-kliem li Nabot il-Ġeżraeli kien qallu, ma nagħtikx wirt mis-siri. Mar jintet f'sottu, dawwar wiċċu u ma kiel xejn. Resqet lejh martu Ġeżabel u saqsitu, għala int bil-buli u ma tikol xejn. U wieġeb, jien kellimt lil Nabot il-Ġeżraeli u għatlu, għatini l-għalqa tiegħek ta' dwili bil-flus kemm tiswa, u jekk jidhirlek li tkun aħjar, nagħtika l-oħra ta' dwili floka. U wieġeb, m'għandikx l-għalqa tiegħi ta' dwili. U martu Ġeżabel qaltlu, issa inti trida ta' sultan fuq Iżrael? Ħu xi ħaġa tal-ikel u tieħu r-ruħ. Jiena nagħtijilek l-għalqa ta' dwili ta' Nabot il-Ġeżraeli. U kitbet ittra f'isem Ahab u s-siġillata bis-siġil tiegħu. U l-ittra batita lil-xjuħ u l-kbarat li kienu jagħmlu ma' Nabot fil-belt tiegħu. Fl-ittra kitbet u qalet, niedu sawma, u għedu lil Nabot f'ras il-kotra, u għedu 2 min-nies ta' qattani bis-switu biex jixdu kontriħu jgħidulu, dajt ballaw bis-sultan,
u mbagħad uħorġuh u ħaġruh sa ma jmut. In-nies tal-belt tiegħu, ix-xjuħ u l-kbarat li kienu jagħmlu fil-belt tiegħu, għamlu kif bagħtet tgħidilhom fl-ittra Ġeżabel. Nedew sawma u qagħdu lil Nabot f'ras il-poplu. Ġew 2 min-nies mill-ar u poġġew qudiemu. Imbagħad dawn in-nies mill-ar xlew lil Nabot quddiem il-poplu b'dan il-kliem. Nabot seħet lill-Alla u lis-Sultan. Ħarġuh barra mill-belt, ħaġruh u miet. Malli dan bagħtu jgħidu lil Ġeżabel, Nabot ġie mħaġġar u miet. Meta Ġeżabel semat li Nabot ħaġruh u miet, marret tajt lil Aħab, u ħu l-għalqa ta' dwili ta' Nabot, il-Ġeżraeli, li ma rridx itijielek bi flus. Nabot m'għadux ħaj, miet. Malli Aħab sema li Nabot miet, qam u niżel jieħu f'idejh l-għalqa ta' dwili ta' Nabot, il-Ġeżraeli. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Salm responsorjali. Mulej għati kas ta' tnejjid tiegħi flimkien. Mulej għati kas ta' tnejjid tiegħi. Mulej, għati widen għal-kelmti, għati widen għat-tnejjid tiegħi. Isma l-ajjat tat-talb tiegħi, Sultan tiegħi u Alla tiegħi, għax lilek jien nitlob flimkien. Mulej għati kas ta' tnejjid tiegħi. Għax inti m'intix Alla li tħobb il-ħażen. Il-ħażin ma jsibx postu għandek, ma jifqux il-gburin quddiem għajnejk. Inti tobgħod kull min jagħmel id-deni flimkien. Mulej għati kas ta' tnejjid tiegħi. Inti teqret min jitkellem bil-gideb. Nies qattila u qarrieqa jistmejlhom il-mulej. Flimkien. Mulej għati kas ta' tnejjid tiegħi. Fanala riġlejja l-kelma tiegħek u dawl fl-imodija tiegħi. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu, smajtu x'intqal għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jien ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux, anzi jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawwarlu l-ieħor ukoll. U lil min ikun irid itellek il-qort joħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. U jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu 2. Għati lil min jitolbok u ddawwarx spallejk il min ikun irid jissellef minn għandek. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Qegħdin fi żmien li mhux daqshekk diffiċli li nifhmu dak li kien hemm fit-Testament il-Qadim għajn b'għajn u sinna b'sinna. Kultant meta tismagħha tieħu l-impressjoni li inti għandek tivvendika ruħek. Imma fil-fatt meta din daħlet fit-Testament il-Qadim ma daħlitx biex tħeġġeġ lin-nies jivvendikaw ruħhom, imma daħlet bħala restrizzjoni. Insibu fil-ktieb tal-Esodu fil-fatt intħallas ħajja b'ħajja, għajn b'għajn, sinna b'sinna, id bid, riġel b'riġel, dabra b'dabra, ġerħa b'ġerħa, dbenġila b'dbenġila. U l-ħsieb kien dak iż-żmien biex in-nies li kienu mdorrijin jissiltu u jkunu f'konflitt, fi gwerer u fi ġlied, meta jirreaġixxu
ma jkunux qegħdin għal ħaġa li bniedem jagħmellek tagħmillu 10. Jiġifieri minflok sinna imbagħad inti tkissirlu xedaq. Flok jekk weġġek b'xi mod inti tweġġa' lilu l-familja. L-idea dak iż-żmien kienet hekk ta' restrizzjoni. U nifhmuha llum għax illum meta nħarsu madwarna anki il-konflitt il-gwerra li hawn naraw kemm propju ma jsirx hekk. Għax illum jirraġunaw min imexxi jgħid jekk jiena kissruli bini jiena nkisser belt. Neqret. Jekk jiena għamluli dil-ħsara jiena neqret ċiviltà. Dan għal-kliem li jgħidu kultant anki mexxejja illum f'dawn il-gwerra li hawn. U għalhekk nifhmu x'jiġifieri restrizzjoni li inti il-mod kif tirreaġixxi ma jkunx sproporzjonat. Imma Ġesu jgħid mhux hekk għandna nagħmlu aħna li nemmnu fih. M'għandniex għal dak li nirċievu impattu anki b'mod ristrett, le. U dan hu s-sens ta' dan li jgħidaw, smajtu x'intqal. Imma jien ngħidilkom differenti. U li qed jgħid Ġesu huwa li meta aħna anki nittrattaw mal-oħrajn mhux għal xi ħaġa li nirċievu, xi ħaġa ħażina li nirċievu impattu b'xi ħaġa ħażina, imma impattu bit-tajjeb. Għaliex? Għax aħna mal-oħrajn m'għandniex nittrattawhom bil-mod li trattawna, imma għandna nittrattawhom bil-mod li Alla jitrattana. Għax Alla meta noqsuh jaffrinna. Alla magħna huwa kollu mħabba u ħniena u hekk għandna nittrattaw l-oħrajn. Mhix faċli. Qatt mi faċli li aħna nimxu wara dak li jgħidilna Ġesu, imma possibbli. U hi possibbli bl-għajnuna u l-grazzja li jagħtina hu. U urina x'jiġifieri il għaliex kull kelma li qalilna għexa u qabilna. Meta hu jgħid pereżempju jekk wieħed jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, m'għandekx inti għax tak daqqa ta' ħarta tagħtih oħra int. Fil-fatt, il-Ġesu narawh fil-passjoni illi fil-Vanġelu skont San Ġwan, meta kien wieħed mill-ases tal-qassis il-kbir li taħ daqqa ta' ħarta, x'għamel Ġesu? Ma taħx daqqa ta' ħarta lilu mbagħad, imma qallu jekk kienet xi ħaġa mhix sew għidli fejn. Imma jekk kien dak li hu sewwa għaliex terfa' idek fuqi. Allura Ġesu mhux qed jgħid li aħna ma naħdmux għal ġustizzja u ma ngħidux l-affarijiet ċari, mhux qed jgħid li nħallu l-abbużi għaddejjin b'ebda mod. Ma Ġesu qed jgħid illi aħna bil-mod kif nittrattaw l-oħrajn qatt ma għandna nittrattaw b'mentalità vendikattiva li impattu. Aw min jaħseb illi tistrieħ meta tpatti. Tistrieħ meta tivvendika ruħek, mhu veru xejn. Illa għaliex jekk inti f'qalbek għandek dil-mibeda jew mod li trid tpatti, ma tistrieħ xejn, anzi ma jkollokx il-paċi. Ġesu jridna li aħna jkollna l-paċi f'qalbna, li aħna nkunu nixbħuh fil-mod kif nittrattaw l-oħrajn, u jrid li aħna naħdmu wkoll biex inkissru ċiklu ta' mibeda ta' violenza. Għax ara jiġri ħafna drabi. Bniedem jgħid kelma li ieħor iwieġbu, u mbagħad jgħid waħda aktar qawwija li ieħor jgħidlu xi ħaġa oħra. U tibqgħu sejrin hekk. Qed ngħid mhux biss jiġri fi gwerer bejn nazzjonijiet li jiġri hekk, imma anki kultant bejn in-nies, fil-familja stess, jew bejn nies li jafu lil xulxin.
U tibqa' sejra din, Ġesu jrid li aħna nkunu dawk li nwaqfu dan iċ-ċiklu ta' mibeda, violenza, insulti, inwaqfuh bil-mod kif inġibu ruħna aħna. Nafu li neħtieġu ħafna l-għajnuna ta' Alla għal dan, imma nafu li possibbli u li ġibilna ħafna paċi fil-qalb. U din it-talba li nagħmlu llum. Illi aħna qatt ma nirraġunaw mentalità ta' tpattija, ta' vendikazzjoni, li jkollna qalbna mimlija mħabba u ħniena u maħfra kif inhi tal-mulej magħna u li ngħinu tassew biex anki nibdlu sitwazzjoni li tkun ta' mibeda f'sitwazzjoni ta' mħabba. Bil-mod kif aħna nitkellmu, bil-mod kif aħna nġibu ruħna, bil-mod kif aħna nittrattaw il-xulxin bl-istess imħabba ħniena u maħfra li Alla jitratta magħna. Jew issa nresqu t-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek inna biex tkompli x-xandar l-Evanġelu tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tħallinix mulej nirraġunaw bil-mentalità ta' għajn bajn u sinna b'sinna, mentalità ta' tpattija, imma ejna biex aħna tassew ikonna qalbna mimlija mħabba ħniena u maħfra kif għallimt nint nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet, kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, nitolbu wkoll għall-familjari tagħhom u għal dawk li jagħtuhom is-servizz u l-għajnuna li jeħtieġu nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal paċi fid-dinja, għal paċi fil-pajjiżi fejn il-konflitti u l-ġlied, għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tal-violenza, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej biex dejjem nożżu l-ħajja fuq il-waqt tagħha, mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha fejn diġà ħajja umana sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem u lejl agħhom fi ħdanek, għad il-faraġ il-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej inqedu quddiemek dawn it-talbiet u x-xewqat tagħna, żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla dawn id-doni li qegħdin offrulek int tagħmilhom għalina kellu sagrament biex bihom tajjixna u ġeddidna sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Amen nitolbuk li ruħna u ġisimna jkunu dejjem mejjuna bihom. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu
u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisinu l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla għeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħebati ħal-ħobs ratt il-ħajr qasam, tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratt il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqal dejjem. Id-demm li xxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed l-inna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u ittaqa' fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, mi għaddej tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-kon nitolbuk, għatilina u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġosep, mal-Apostol qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamele magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna d-dobietna bħama naffru minnu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrit fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Natu l-paċi li xulxin. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta'Alla, danu li neħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li bih aħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Amen nitolbuk li jġib ta' bilħaq l-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Nofru dan ir-Rożarju llum għal persuni li jinsabu waħedhom jew li ħossuhom waħedhom biex isibu l-appoġġ u s-sapport li jeħtieġu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' t-talb tagħna għejna waqaf magħna, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna dak it-twieled għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna tubietna ħarissa min-nar tal-infern
u ġenera ruħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar li Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum. Aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna u Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnar tal-infern u ġenera ruħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta Sitna Marija marret iżżur qariba tagħha Santa Elisabetta. Missiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mbirek il-frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen.
Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana, dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna, u Ġesu għafrinna dubitna ħarissa minna tal-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija imbirk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna li jisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu għafrinna dubitna ħalissa minna tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum magħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlob għalina mit-imbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talbtana, dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dubitna ħarissa minnat tal-infern u ġenera rebbieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misseru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa kif frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna li jisma' talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għafrinna dubitna ħarissa minnat tal-infern u ġenera rebbieħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tamatana, slima lik. Lilek ingħajtu li xaħna t-turufnati u li teqva. Lilek nitniedu aħna li nibku norfu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dak l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan at-turframent lil Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek. U ħanina, u pija, u ħelwa Verġni Marija.
Skont il-fema tal-Papa Missina li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiber kinti fossi nisan birek kifrotta ġuftijek Ġesu. Addisa Marija Alla, tlopalina mid-dimbin, issa u fissija tal-mewtana ammen. Gloria lil Missiru, lil Liben u lil Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għatijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu l-qattalbtana. Kristu il-qattal btana. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita Qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlopa lina. Imqazza Alla. Itlopa lina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlopa lina. Ta' Kristu. Itlopa lina. Il-Knisja. Itlopa lina. Tal-ħnina. Itlopa lina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlopa lina. It-tama. Itlopa lina. Li żjed safja. Itlopa lina. Li żjed nadifa. Itlopa lina. U xebba. Itlopa lina. Bla teba. Itlopa lina. Li tistħoq l-imħabba. Itlopa lina. Tal-aġeb. Itlopa lina. Tal-paririt tajjeb. Itlopa lina. Ta' min ħalaqna. Itlopa lina. Ta' min salvana. Itlopa lina. Xebba kollu kaqal. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull ima. Itlopa lina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlopa lina. Xebba kollok seta. Itlopa lina. Xebba kollok ħnina. Itlopa lina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlopa lina. Mera ta' qdusija. Itlopa lina. Tron tal-erf. Itlopa lina. Bidu tal-ferħtana. Itlopa lina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlopa lina. Amara ta' kull grazzja. Itlopa lina. Amara ta' kull tieba. Itlopa lina. Warda mistika. Itlopa lina. Torri ta' David. Itlopa lina. Torri ta' Lavorju. Itlopa lina. Dar ta' Deb. Itlopa lina. Arka ta' Rab tal-ġdida. Itlopa lina. Bib ta' sema. Itlopa lina. Kjuba ta' filodu. Itlopa lina. Saħħa tal-morda. Itlopa lina. Kien tal-midimbin. Itlopa lina. Farax tal-migranti. Itlopa lina. Farax tal-imniktin. Itlopa lina. Għajnuna tal-insara. Itlopa lina. Sultana tal-anġli. Itlopa lina. Sultana tal-patriarki. Itlopa lina. Sultana tal-profeti. Itlopa lina. Sultana tal-apostli. Itlopa lina. Sultana tal-martri. Itlopa lina. Sultana tal-konfessuri. Itlopa lina. Sultana tal-verġni. Itlopa lina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlopa lina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlopa lina. Sultana mtella s-sema. Itlopa lina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlopa lina. Sultana tal-familja. Itlopa lina. Sultana tal-paċi. Itlopa lina. Ħaruftalla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistaqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulej Alla nitolbuk li nkawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u nkawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġu tħollanina fit-taqbida kun intlajnuna tana kontra l-ħażen u tnassista d-demonju. Irażnu għalna li torbuk bil-ħerqa. Intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera li wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalna l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe. Itlopa lina. San Sebastian Martri. Itlopa lina. Santo Rocco. Itlopa lina. San Paul Missirna. Itlopa lina. San Publiu. Itlopa lina. San George Preka. Itlopa lina. Beato Nazio Falzon. Itlopa lina. Beata Deodata Pesani. Itlopa lina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Parakletu, imbirek l-kbiru Alla Marija Santissima, imbirek l-imqadsa Immakulata Konċizzjoni tagħha, Birek it-tluk glorjusaħa fis-sema, birek l-isem ta' Marija Verġni Om, birek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, birek Alla Franċli u l-qaddisin kollha tiegħu.